Kienu mumenti li għajmu kommozzjoni sħiħa dawk li żviluppaw f'Ħażabbar meta raġel saq biżball għal fuq numru ta' persuni fil-mistraħ ta' Ħażabbar propju fejn jarma il-Monti. Is-sowwieq kien raġel anzjan ta' 79 sena u jidher illi fl-inċident illi seħħ ftit wara id-9 ta' filgħodu ġew feruti 6 persuni. Aparti minn hekk diversi bankarelli tal-Monti nqalbu u nħoloq kaos sħiħ f'nofs din il-pjazza b'kaxxi maqlubin u ħadit imkisser kompletament kaġun tal-impatt. Fil-post waslu pulizija, membri tas-CPD kif ukoll numru ta' ambulanzi li taw l-ewwel għajnuna lil 3 persuni fil-post filwaqt illi ħadu lil 6 persuni oħra l-isptar Mater Dei għal aktar kura, fejn jidher illi mara ta' 84 sena ġiet iċċertifikata li sofri ġrieħi gravi, filwaqt illi 3 nisa ta' 39, 66 u 77 sena flimkien ma' żewġ tirġiel ta' 36 u 81 sena ġew iċċertifikati illi sofrew ġrieħi ħfief. Il-persuni huma kollha residenti Ħażabbar. Il-Misraħ huwa post li jkun frekwentat minn ħafna nies kull nhar ta' Sibt filgħodu u tul is-snin baqa' ċentru ta' attività soċjali u kummerċjali f'Ħażabbar. Intant, il-pulizija stess ikkonfermaw illi l-anzjan saqal fuq in-nies li xafas il-gass minn flok il-brejk. Ix-xofier li huwa anzjan ta' 79 sena jidher illi mod aċċidentali saq fejn kien armat il-Monti kif taraw il-karozza wafqet ukoll fuq il-post u f'dan il-moment ukoll ix-xufier ta' din il-vettura qed jingħata wkoll il-kura minnaħa tat-tobba ta' Mater Dei sabiex ukoll ikomplu jassistu anke mod medikament. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin dan filwaqt li l-anzjan ittieħed l-isptar Mater Dei fejn huwa ġie ċertifikat li ma sofra l-ebda ġrieħi.